Tfajla ta' 26 sena nħelset mill-arrest wara li allegatament ikkawża ġrieħi lis-sieħeb tagħha. Hija wiġbet mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrija. Fil-qorti ġie spjegat kif hija kienet ukoll għamlet rapport kontra s-sieħeb tagħha fl-ewwel ta' Awwissu fejn qalet li kienet sfata aggredita minnu li kien ikkawżala ġrieħi ta' natura ħafifa. Wara li kien sar ir-risk assessment kien irriżulta li hija tinsab f'periklu imminenti li tiġi maqtula fejn imbagħad huwa kien ġie arrestat, investigat u sussegwentament ressa l-qorti. Fil-fatt ġie spjegat ukoll kif ingħatat panic button li ddaħħal fis-seħħ mill-ewwel ta' Lulju li għadda. Kien hawn li waqt li kien qiegħed taħt kustodja iżda qabel ma tressaq il-qorti qal li huwa kellu xi ġrieħi wkoll fejn ippreżenta ċertifikat mediku. Kien hawn li sarlu risk assessment u ntalab mandat tal-arrest fil-konfront tal-mara. Id-difiża rrimarkat kif il-mara għandha kondotta nadifa u għamlet madwar xar rapporti oħra fil-konfront tas-sieħeb tagħha, iżda kienet ħafritlu. Dan fil-waqt li huwa għandu kawża pendenti oħra brabta ma' vjolenza domestika fuq persuna oħra. Tork ta' 23 sena resident il-Ġermanja li jaħdem bħala barbieru li m'għandux indirizz fissa u Malta inżamm arrestat mix li l-importa l-kannabis f'Malta għal skopijiet ta' traffikar. Fil-qorti inizjalment huwa wieġeb ħati għall-akkużi, iżda wara li nagħta ċans jaħseb huwa rtira l-ammissjoni tiegħu fir-rigward tal-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża m'għamlet ebda kontestazzjoni għal validità tal-arrest u lanqas talba għal ħilsien mill-arrest tal-imputat. Barra minn hekk inħarġet ordni taqbitu friżar fuq l-assi kollha tiegħu. Daniele Truscelli, turista Taljan ta' 22 sena wieġeb ħati għall-akkużi ta' vandaliżmu fuq statwa tal-ġebel f'Lukanda f'San Ġiljan, kif ukoll li kien fis-sakra. Dan kif huwa granfa ma' statwa f'Lukanda ewlenija f'San Ġiljan sabiex jagħmel il-bżonnijiet tiegħu u jara l-veduta fejn din inqelbet bih tant li huwa ġarrab xi ġrieħi u kiser siequ. Huwa qal li d-dispjaċih li jagħmel fil-waqt li d-difiża ma kontestax il-validità tal-arrest. Huwa jrid iħallas għad-danni lis-sovrintendent tal-Patrimonju Kulturali sabiex ikun jista' jsir ir-restawr u l-ispejjeż marbuta ma' dan jistgħu ilaħqu sa 10,000 euro. Il-turist huwa mistenni li jirritorna f'pajjiżu s-sibt u anke jiġi operat f'siequ. B'hekk huwa nstab ħati tal-akkużi kollha miġjuba kontrih u ġie kkundannat għal sena proġenerija, sospiża għal 3 snin, filwaqt li ġie ordnat sabiex iħallas l-ispejjeż kollha għad-danni.